Historic Landslide. Dan huwa t-titlu li jażel il-ġurnal The Times fuq l-ewwel faċċata tiegħu li għandha lil poplu Malti wawċi ta' sinjal qawwi ta' fiduċja lil Partit Laburista. Tikkwota lil Prim Ministru iwiegħed li se jmexxi gvern għal kulħadd. The Times tenfasizza r-riżultat storiku ta' din l-elezzjoni vantaġġ ta' 36,000 vot favur il-Partit Laburista. Fl-editorjal tal-istess gazzetta jingħad li l-Partit Laburista tgħallem bl-iżbalji ta' qabel u għażel li jmur għal struttura serja. Mexxa kampanja pożittiva fejn telaq mill-proposti dwar l-enerġija u kompla dejjem b'messaġġ ta' ottimiżmu. Fil-faċċata ta' quddiem tal-orizzont ritratt beluf ta' Maltin u Għawċin jimmarkaw l-għażla tagħhom favur il-bidla fuq il-fosos tal-Florjana bil-Prim Ministru Joseph Muscat isellem lill-pubbliku. It-titlu li għażel il-ġurnal huwa l-akbar rebħa elettorali fl-istorja għal Moviment Laburista taħt Joseph Muscat. L-artiklu f'paġna 2 tal-Orizzont jgħid li l-indikazzjoni ta' riżultat storiku kienet ċara sa minn nofsija biss wara l-inqalbu l-voti. Il-ġurnal jikkwota li l-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li kif mexxa kampanja bħala moviment issa se jgverna bħala moviment. Titlu li spikka matul il-jum ta' tnejn kienet tal-gazzetta Malta Today Wipeout. Fl-artiklu jingħad li s-surveys tal-Malta Today tul il-kampanja elettorali irriżultaw li kienu preċiżi hekk kif l-elezzjoni konfermat id-distak ta' 12 punt. L-Independent bit-titlu Malta Votes for Change tirrapporta r-reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li dan ir-riżultat storiku joffri messaġġ favur stil ġdid ta' politika. Iżid li gvern ġdid mhux se jippreżenta biss lil maġġoranza tal-elettorat imma lil pajjiż kollu irrispettivament mit-twemmin politiku. In-nazzjon tuża t-titlu Rebħa Laburista b'maġġoranza ta' 55%. Jikkwota li l-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li l-mandat li ta' l-poplu Malti wawċi lill-Partit Laburista ma seta' qatt jinkiseb minn partit politiku imma biss minn moviment li se jgverna għal Maltin u l-Għawċin kollha.